75 sena ilu saret l-aħħar eżekuzzjoni bil-forka f'pajjiżna. Kien nhar il-5 ta' Lulju tal-1943 li permezz tal-forka inqatlu l-aħwa Karmnu u Giuseppe Zammit minn Ħalqormi wara li nstabu ħatja bil-qtil ta' Spiru Grek sena qabel. Dwar dan il-każ tkellimna mal-kuratur tal-Mużew tal-Pulizija, is-Surġent Maġġur Joseph Borch. Quddiem replika tal-forka li tinsab f'dan il-mużew huwa ta' dettalji dwar l-omiċidju ta' dan il-bidwi nieqes mid-dawl fajneħ f'Ħal Farruġ. Kienu ftehmu miegħu fuq xi negozju tar-raba dak iż-żminijiet u jingħad li intalab biex jieħu xi flus miegħu ħalli n-negozju jsir u jagħmlu l-arranġamenti tagħhom dak il-ħin. Mar b'xi flus fuqu, daw kif indunaw li kellu l-flus fuqu kienu qatluh, jingħad li kienu tawh xabab xi ħatar u radmuh ġo miżbla demel. Il-każ kien ġie solvut 50 jiem bl-għajnuna ta' żewġ persuni, fosthom persuna li kienet taħdem San Vincenz de Paul, dak iż-żmien li mgieret, li rrappurtat li rat lil Grek fil-kumpanija tal-aħwa Zammit. L-ieħor kien bdot li waqt li kien flajru lemaħ li żewġ tirġiel jaħdmu b'mod stramp fuq munsell ħmieġ tal-annimali. Dan għal dak għal-ħin jista' jkun illi ma tax każ, però kif sema li hemm persuna blejbien ta' persuna u li aktarx illi l-aħħar li kien qed jiffrekwenta huwa dan il-post u permezz tal-uffiċjali tiegħu għamlu rapport lill-pulizija kien ħafna ta' għajnuna l-pulizija marret fittex, indikalhom din miżbla demel l-għalqa fejn hu kellu s-suspetti tiegħu u fil-fatt sabu il-katafru ta' Spiru Grek. Taħt il-ħruġija tal-forka f'pajjiżna saru 91 eżekuzzjoni. L-eżekuzzjoni kienet issir permezz ta' purċissjoni sabiex juru lil poplu min se jinqatel. Wara l-eżekuzzjoni ta' bħallum 75 sena kien hemm iżjed sentenzi ta' forka, madankollu dawn irnexxielhom jeħilsuhom sakemm il-forka nqatat għal kollox minn pajjiżna. Però għal xi raġuni kien hemm tnejn jew tlieta żgur. Fejn għal xi raġuni s-sentenza inbidlet fuq mur il-ħabs jew xorta oħra, inkluż waħda minnhom il-każ ta' Ġiġa. Fil-fatt fl-istorja tal-forka ta' Malta qatt ebda mara ma ingħatat il-forka, kollha kienu irġiel. Il-forka ddaħlet f'Malta fl-1800 u ntużata l-ewwel darba sena wara meta permezz tagħha nqatlu soldat u baħr Ingliż wara li nstabu ħatja li tradew lill-Gvern Ingliż.